Issa naraw il-Kinder Sorpresa għada x'ser tkun. Għada għallinna ser ikolkom sorpriża. Nispera illi s-sorpriża tkun illi dan il-gvern għandu pjan ekonomiku. U s-sorpriżi li qed jistenna Simon Busuttil huma kbar għaliex qed jippretendi li l-manifest elettorali tal-Partit Laburista jitwettaq kollu fil-budget ta' nhar it-tnejn minflok jitqassam matul il-5 snin ta' din il-leġislatura. Il-kap tal-oppożizzjoni għal dan waqt li kienet jindirizza lil dawk preżenti fil-Każin Nazzjonalista f'Ħal Safi. Simon Busuttil qal li fil-budget il-gvern ser ikollu l-ewwel opportunità biex juri xi pjan għandu għal oqsma differenti bħal edukazzjoni u s-saħħa. Dan meta l-gvern ilu jaħdem f'dawn l-oqsma minn meta jingħata l-mandat elettorali. Fil-fatt tal-kuntrarju ta' dak li allega Simon Busuttil meta qal li żdiedet il-mediċina out of stock, matul il-ġimgħa li għaddiet il-Ministru għas-Saħħa Godfrey Farrugia ħabbar li l-lista ta' mediċini out of stock naqset b'82%. Matul il-ġimgħa li għaddiet ukoll il-Ministru għax-Xogħol u l-Edukazzjoni Evarist Bartolo u s-Segretarju Parlamentari għall-Affarijiet Ewropej Ian Borg ħabbru li l-Gvern diġà investa 3,500,000 euro fl-edukazzjoni. Iżda Simon Busuttil is-suċċessi li kiseb il-gvern sa issa inkluż ir-rekord fis-settur tat-turiżmu huma frott il-ħidma tal-Gvern Nazzjonalista. Araw fit-turiżmu, pereżempju, sena rekord. Ma naħsibx li s-sena rekord inħolqot fis-sajf. Is-sena rekord inħolqot minħabba x-xogħol illi jagħmel il-Gvern Nazzjonalista qabel. Imbuttatura xogħol inkluż tal-kollega tiegħi li għad qiegħda ħdejja Mario De Marco. Imbuttatura illi sissa baqgħet għaddejja fuq turiżmu imma anki fuq setturi oħrajn. Ma naqsux il-kontradizzjonijiet fid-diskors tal-kap tal-oppożizzjoni li fost l-oħrajn semma li l-Gvern Laburista tajjeb biex iqassam il-ġid lin-nies iżda fl-istess waqt qal ukoll li l-Gvern nesa lill-poplu. Kontradizzjonijiet oħra ħarġu meta Simon Busuttil tkellem dwar il-programm maħsub mill-Gvern illi permezz tiegħu il-barranin ser ikunu jistgħu jinvestu f'pajjiżna u jiksbu ċittadinanza Maltija. Busuttil attakka dan il-programm iżda fl-istess waqt qal hekk. Ejja naqblu fuq affarijiet bħal dan imisna naqblu huwa fl-interess ta' pajjiżna li naqblu. L-istess Busuttil li kontinwament attakka l-programm maħsub mill-Gvern biex il-barranin jinvestu ammonti sostanzjali ta' flus f'pajjiżna qal illi l-Gvern dejjem ser isib l-appoġġ tal-Oppożizzjoni għal skemi ta' investiment barrani f'pajjiżna. F'Ħal Safi tkellmu wkoll esponenti oħra tal-Partit Nazzjonalista fosthom Roberta Metsola Tedesco Trickas, kandidata fisem il-Partit Nazzjonalista għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, illi qalet li l-Prim Ministru tagħna huwa salesman u mhux statesman. Hija kritikat lill Prim Ministru illi ħa pożizzjoni ċara quddiem l-Unjoni Ewropea dwar il-kwistjoni tal-immigrazzjoni illegali u qalet illi b'dak li għamel għal poplu Malti wawċi quddiem l-Unjoni Ewropea il-Prim Ministru qed jinsulenta lil pajjiżna.